Teatri Marcello Ghirlando nistedinkom biex tkomplu segwu din it-tmien parti tas-sensiela Kwarta mal-kelma. Sensiela li fija qegħdin nagħtu titwila fil-qosor b'riflessjoni fuq il-Vanġeli tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet u d-deriet tiegħu lid-dixxipli tiegħu. Fl-aħħar parti rajna t-tielet Vanġelu illi jippreżentana l-Evanġelista San Luqa. Ekku, f'dawn l-erba' partijiet li jmiss sejrin niftħu il-Vanġelu skont San Ġwan. Imma passoltu, qabel ma nibdew l-ewwel riflessjoni fuq il-Vanġeli tal-qawmien skont San Ġwan, ejjew nitolbu flimkien. Missier, għatina l-għarfien tal-Iskrittura mqazza. Femni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed imma l-bnedmin kollha lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinwa u nikbru fl-għarfien tal-kelma biex insiru tassew dixxipli tal-erf qaddis tiegħek. Amen. Ekku, semmija aħna nagħtu titwila lejn dawn il-Vanġeli. Fakkarna illi kull evanġelista jaqbad il-ġrajiet storiċi bażiċi u jippreżenthom skont l-aġna tal-Vanġelu tiegħu. Ekku wkoll jagħmel ir-raba' Vanġelu. San Ġwan li huwa l-aħħar kittieb tal-Vanġelu qegħdin lejn l-aħħar tal-ewwel seklu, ekku kellu ċans flimkien mal-komunità nisranija tiegħu jirrifletti fit-tul u fil-fond fuq il-ġrajiet marbutin mal-ħajja ta' Ġesu. Allura anki fuq il-ġrajiet tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. U fil-fatt jagħtina erba' siltiet biex ngħidlek erba' derijiet ta' Ġesu. Is-silta tal-lum Ġwanni kapitlu 20 minn vers 1 sa 10, il-qawmien tiegħu mill-imwiet u Petru u Ġwanni illi jaslu biex jibdew jemmnu fil-qawmien. It-tieni silta Ġesu li jidher lil Marija minn Magdala. It-tielet silta għandna żewġ deriet Ġesu li jidher fiċ-ċenaklu jagħti l-Ispiritu Santu lill-apostli tiegħu u ħadd wara lil Tumas li ma rridx jemmen iwasslu għall-fidi billi jistiednu idaħħal subajħu jdejh fil-pjagi qaddisa tiegħu. U l-aħħar dera ta' Ġesu, jekk Alla jrid, f'xatt il-baħar tal-Galilija fejn għal 3 darbiet waqt dik id-dera Ġesu jitlob lil Pietru jisqarlu imħabbtu. Imma naqblu ftit l-ewwel silta, naqrawha u nimmeditawha bħalma nagħmlu dejjem. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni, kif kien għadu dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmon Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom qalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu dejn il-qabar, tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warah Xmon Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal u wkoll ra u emmen.
Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Imbagħad id-dixxipli reġgħu lura lejn sħabhom. Tlieta huma il-personaġġi illi prattikament jissemmew f'din is-silta tal-Vanġelu. Għandna Marija ta' Magdala, Pietru u Ġwanni. U bħalma jiġri f'dawn l-4 siltiet fejn Ġesu jidher lill-Apostli u lil Marija ta' Magdala, qisu bħal donnu San Ġwanni fakkarna illi l-kol kemm huma jagħmlu mixja ta' fidi. Jiġifieri pass wara l-ieħor, ġrajja wara l-oħra jaslu biex jemmnu verament illi Ġesu sidhom, Ġesu li mgħallem kien qam tassew minn bejn l-imwiet. Ekku, hija t-tieni silta li mbagħad tirrakkonta il-pass ta' fidi, il-mixja ta' fidi li tagħmel Marija. F'din is-silta għandna biss il-fatt illi jistieden lil Pietru u lil Ġwanni biex imorru ħdejn il-qabar. Bħalma qrajna fil-Vanġeli l-oħra, fil-Vanġeli sinottiċi, hija Marija ta' Magdala illi tmur ħdejn il-qabar il-ħadd filgħodu kmieni. Interessanti li dan id-dettall huwa dejjem ripetut minn Vanġelu għal ieħor, u fil-każ tal-Vanġelu skont San Ġwann, Marija ta' Magdala issib il-blata imneħħija mill-qabar. La tidħol imma qisu bħal donnu tifhem illi ġisem il-mulej Ġesu kien ġie misru. U propju għalhekk illi tmur għand l-Apostli u speċifikament għand Pietru li diġà huwa l-figura tal-awtorità fil-Knisja tal-bidu, għalmenu hekk jixed dan it-test, u anki Ġwanni, id-dixxiplu li Ġesu kien iħobb. Ekku, x'tgħidilhom? Għalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Kienet m'hemmx il-fidi fil-qawmien minn bejn l-imwiet. Il-fatt li l-blata kienet imneħħija mill-qabar, niftakru li l-oqbra kienu jingħalqu blata tqila ħafna, ekku Marija ta' Magdala malajr ikkonkludiet li kienu serqu ġisem il-mulej. U għalhekk dik il-kelma qawwija qalgħu il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Ekku, Pietru u Ġwanni jmorru dejn il-qabar. Ekku, xi kummentaturi tal-Vanġelu ta' San Ġwann kważi jsemmu dan il-mument bħala l-ġirja lejn il-qabar ta' Pietru u Ġwanni. Hija ġirja li fiha jasal Ġwanni l-ewwel imma ma jidħolx kemm jittawwal minn barra u mbagħad jasal Pietru. Ekku jista' jkun li din il-ġirja, din il-maratona ħansejħula hekk lejn il-qabar vojt ta' Ġesu hija sinjal, hija espressjoni tal-mixja ta' fidi tal-Apostli biex jaslu għall-verità tal-qawmien, hija sinjal anki tal-mixja ta' fidi tagħna biex naslu fit-twemmin sħiħ illi Ġesu li mgħallem tagħna verament qam minn bejn l-imwiet. Edna Ġwanni jasal l-ewwel u San Ġwann l-Evanġelista jgħid tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm imma ma daħalx. Huwa Pietru li jasal ftit wara illi daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. Interessanti id-dettall dwar il-maktur li kien jagħti il-wiċċ ta' Ġesu dak ma kienx mixħud bl-addoċċ imma kien mitwi u mqiegħed f'post għaljaħ. U mbagħad daħal ukoll id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu. Interessanti l-kelma illi jgħid l-Evanġelista. Daħal u wkoll ra u emmen. Qisu bħal donnu
dak il-qabar vojt mingħajr il-ġisem ta' Ġesu. Bil-faxex tal-għasel imqegħdin fuq il-bank fejn tqiegħed il-ġisem ta' Ġesu u anki l-istess maktur illi kien madwar il-ġisem mejjed madwar ras il-ġisem mejjed ta' Ġesu dak il-mument isiru xhieda u xhieda qawwija. Il-mulej Ġesu mhux insteraq imma kien qam tassew minn bejn l-imwiet. Mhux taf xejn jingħad għad-dixxiplu li kien iħobb u nimmaġinaw anki għal Pietru f'dak il-mument. Ra u emmen. Ftakru li ħafna drabi li tara lil mulej fil-Vanġelu skont San Ġwan fil-Raba' Vanġelu mhix kwistjoni biss li tara b'għajnejk imma jfisser li tara bl-għajnejn ta' ruħek. Tara u temmen. U mbagħad jgħaddi kumment l-Evanġelista sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum minn bejn l-imwiet. Aħna meta rriflettejna fuq is-siltiet tal-qawmien fil-Vanġelu skont San Ġwan, fil-Vanġelu skont San Luqa ndunajna kemm San Luqa insista fuq l-importanza tal-Iskrittura. Anki hawnhekk diġà għandna din it-toma. Li temmen fil-qawmien tal-mulej minn bejn l-imwiet huwa twemmin imlaqqam kompletament fl-Iskritturi imqazza. Mhux taf xejn imbagħad San Pawl meta jikteb lill-Korintin u jitkellem il-mewt ta' Ġesu u mid-difna tiegħu jirrepeti għal darbtejn u l-qawmien tiegħu kollox seħħ skont l-Iskritturi. Qegħdin fl-ewwel biex ngħidlek stage tal-mixja ta' fidi ta' Pietru u ta' Ġwanni. Mixja ta' fidi fil-qawmien li Ġesu kellu jseddaq billi għal darbtejn tlieta jidrilhom kemm fiċ-ċenaglu kif ukoll f'xatt il-baħar tal-Galilija. Ma diġà għamilna l-ewwel pass skont San Ġwan. Pietru u Ġwanni avżati minn Marija minn Magdala li l-qabar kien vojt, ekku b'xewqa kbira li jaraw jiġru lejn il-qabar u l-qabar vojt bil-faxex imqegħdin fil-ġenb isiru xhieda li Ġesu mhux insteraq, li ġismu ma nsteraqx, imma li Ġesu kien verament qam minn bejn l-imwiet. Verità mbagħad illi kif diġà għedna l-Evanġelista jfakkarna kellha tisseddaq bl-Iskrittura imqazza. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Qisu għandna riferiment għalina illum illi quddiem il-fatt tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet nafu u nemmnu li huma l-Iskritturi qaddisa illi jiġdu għal dan il-fatt. Imdawlin minn dan id-dawl tal-għid, minn dan id-dawl tal-qawmien ta' Ġesu, ejjew nitolbu żewġ grazzi li aħna bħal Pietru u Ġwanni u bħal Marija ta' Magdala inkomplu interqu il-pellegrinaġġ tal-fidi tagħna biex minn jum għal ieħor nikbru fil-fidi, nemmnu tassew li Ġesu huwa ħaj għax qam minn bejn l-imwiet u nemmnuh il għaliex din il-verità illi ngħixu hija msettqa kompletament fl-Iskritturi imqazza li huma ħabbru minn qabel u jħabbru anki llum li Ġesu verament qam minn bejn l-imwiet. Insellmilkom.